Matul is-snin l-edukaturi fehmu l-ħtiġijiet individwali tiegħek. Ħadmu sabiex l-edukazzjoni tiegħek ma tkunx mxekkla. Enuk teleb il-biżgħat u d-diffikultajiet li għaddejt minnhom. Ferħu meta mort il-qudiem u ħeġġewk meta kont se taqta' qalbek. Għaddewlek l-għarfien kollu li setgħu sabiex int tirnexxi. Kienu miegħek tul il-mixja edukattiva li waslitek sabiex issib l-impjieg jew il-karriera li xtaqt. Raw l-interessi tiegħek qabel tagħhom. Uri l-apprezzament tiegħek. L-MUT matul is-snin ħadmet sabiex l-edukatur illum jitqies bħala professjonist. L-Unjin tal-Għalliema taħdem għalik, tiddefendik u torganizza l-professjoni tagħna.